Deċiżjoni finali dwar wiet Omor. L-ebda żvilupp f'dan il-wiet meqjus bħala il-pulmun tal-inħawi bejn San Ġwan u Swieqi. Oriġinarjament kien propost żvilupp għal dar tal-anzjani f'Barriera f'dan il-wiet. F'Mejju ta' sentejn ilu l-Awtorità tal-Ippjanar ivvutat bil-qawwi kontra l-iżvilupp fejn dakinhar il-vot kontra kien wieħed unanimu. Wara li l-iżviluppaturi resqu l-appell għal din id-deċiżjoni, it-Tribunal tar-Reviżjoni tal-Ippjanar ikkonferma d-deċiżjoni li kienet ħadet l-Awtorità tal-Ippjanar u ordna li ma jsirx l-iżvilupp propost fuq din l-art verġni. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera wkoll kien personalment kontra l-iżvilupp f'wiet Omor. Huwa kien propona li dan il-wiet jiġi taħt l-att tad-dominju pubbliku sabiex ikun protett u ma jibqax meddet mill-iżvilupp. Sa dan it-tant l-Awtorità tal-Ippjanar se tkun qed twettaq xogħlijiet ta' tiswija u tisbieħ fuq il-bini li qabel kienet magħrufa bħala il-Lukanda International f'Buġibba. Dan bil-għan li jittaffa l-impatt viżiv negattiv fejn se jingħalaq l-aċċess għal dan il-bini u kif ukoll il-faċċata se tkun misbuwa. L-Awtorità tal-Ippjanar tissib rimedju biex tindirizza l-istat ta' bini u siti li jħallu impatt viżiv negattiv f'żoni urbani. Fi stqarrija l-Awtorità tal-Ippjanar qalet li filwaqt li l-bini jaf ma jkunx illegali, l-Awtorità xorta tista' tieħu azzjoni bl-ispejjeż tax-xogħlijiet jiġu rkuprati mis-sit tal-bini in kwistjoni.